Żewġ gadgets ta' tont neħew minn Biswit Kemuna u gaġġ oħra minn ħdejn San Pawl il-Baħar. Dawn iddaħlu mill-port il-kbir sakemm tniżlu il-Marsa. Bl-operaturi jispjegaw kif dan ifisser li huma diġà bdew iżommu mal-impenni jirrilokaw il-gadgets kif wedu li se jagħmlu quddiem l-awtorità tal-ippjanar. Gadgets oħra se jitneħħew fil-jiem illi ġejjin. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera laqa din l-aħbar u fuq Twitter qal li d-dinja azzjoni tangibbli riżultat ukoll tal-azzjonijiet li ħal gvern. L-azzjoni ttieħdet mill-operatur ukoll wara li l-Gvern permezz ta' avviż legali ħarrax il-pini għall-operaturi li kienu qed jiksru regoli. Minn multa ta' 50 euro kuljum dawk li jiksru l-liġi issa se jkunu multati sa' 2000 euro kuljum b'massimu ta' 200,000 euro. Il-Gvern żied dawn il-pini għaliex il-multa ta' 50 euro ma kienx tirrifletti l-qlieħ li jagħmel is-settur.